Il-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni biex jiġi emendata viż legali li permessjaw twaqqaf il-Bord tal-Appelli dwar l-akkwist tal-enerġija u l-karburanti. F'kull stadju tal-Bord tal-Appelli jista' jiddeċiedi każijiet fejn min jagħmel sottomissjoni jkun qed jappella minn deċiżjoni tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni fil-proġett il-ġdid tal-enerġija. Dan il-Bord se jkun qed jeżamina jekk id-deċiżjoni tal-Kumitat ta' Evalwazzjoni tkun saret skont il-liġi waqt li jidħol ukoll fid-dettall fil-fatti tal-każ. Fil-Parlament il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi qal il-mozzjoni li resqet l-Oppożizzjoni hija kollox infondata u bbażata fuq affarijiet li mhumiex veri. Dan għaliex il-Bord ta' Appelli għall-akkwist tal-enerġija u l-karburanti li twaqqaf mill-Gvern u l-Bord ta' Reviżjoni dwar il-kuntratti pubbliċi li qed isemmi l-Oppożizzjoni huma komposti bl-istess mod u għall-istess terminu ta' żmien fil-membri taż-żewġ bordijiet jinħattru mill-Prim Ministru għal perjodu ta' 3 snin. Il-Ministru Konrad Mizzi qal kontrarju tal-impressjoni li qed tipprova tagħti l-Oppożizzjoni 3 persuni maħtura fuq dal-bord huma awtonomi għal kollox mill-proċess ta' akkwist tal-enerġija u anke mill-Enemalta. Saħaq li għall-kuntrarju ta' dak li qed tgħid l-Oppożizzjoni, dan il-Bord m'għandux poteri akbar mill-Bord li qed tissuġġerixxi l-Oppożizzjoni għaliex ma jistax jissostitwixxi d-diskrezzjoni tiegħu għal dik tal-Kumitat tal-Evalwazzjoni fil-proġett tal-enerġija. Fakkar kif id-Deputat Nazzjonalista Tonio Fenekki laqgħa twaqqif ta' dan il-Bord meta dan tħabbar fil-Parlament kważi xarejn ilu. Il-Ministru Konrad Mizzi saħaq li daw il-fatti kollha juru li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni hija ntiża biss biex tqarraq u biex tiżvija lil familji Maltin u Għawċin, bl-unika konklużjoni tkun li l-Oppożizzjoni ma tridx li joħsu l-kontijiet tad-dawl u ilma għall-familji u għan-negozji. Il-Ministru Konrad Mizzi fakkar fi track record ħażin tal-Gvern preċedenti fil-qasam tal-enerġija u t-taħwit li kien sar mill-Gvern Nazzjonalista floti tal-kuntratt tal-BWSC biex din tħadmet bl-aktar żejt li jniġġes. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat iddeskriva din mozzjoni bħala attentat tal-Oppożizzjoni biex pajjiżna ma jmurx għall-enerġija aktar nadifa u irħas fl-iqsar żmien possibbli. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qal li kien xieraq li fi proġett bħal dan jitwaqqaf dan il-Bord bis-salvagwardji legali kollha ta' imparzjalità u indipendenza u li d-deċiżjoni tiegħu ikunu saħansitra jistgħu jiġu appellati u qal li b'daw il-mekkaniżmi l-Gvern qed jaġixxi bl-aktar mod miftuħ u trasparenti anke mill-att ta' rimedji legali li jistgħu jingħataw.